L-aħħar sħariġ tal-Malta Today jindika li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Alia żied b'7 fil-mija fl-appoġġ tiegħu fost il-Maltin u l-Awċin. Fis-servej jidher li kemm Adrian D'Alia kif ukoll il-Partit Nazzjonalista żiedu sew fl-appoġġ meta wieħed jikkompara mal-aħħar sħariġ. Fost l-elettorat, il-Partit Nazzjonalista żied b'6 fil-mija fil-waqt li l-Partit Laburista naqqas bi kważi 4 fil-mija. L-appoġġ għal Joseph Muscat naqas ukoll b'4 fil-mija. Skont Trust Barometer tal-Malta Today, il-Partit Nazzjonalista għandu l-akbar appoġġ f'Għawdex, 44% għall-Partit Nazzjonalista b'kuntrast ma' 34% għall-Partit Laburista. Interessanti wkoll l-analiżi ta' Trust Rating fil-Prim Ministru fejn titħol il-fiduċja fost iżgħażagħ, Muscat naqqas b'14%. Fost dawk li għandhom bejn 36 sena u 50 sena, Muscat naqqas bi kważi 3%.